Good news, aħbar tajba. Hekk iddeskriva l-aħbar li l-pajjiż beda jiddiskuti l-estensjoni tal-VOT 16 għall-elezzjonijiet ġenerali u tal-Parlament Ewropew, id-Dekan tal-Fakulta tas-Social Wellbeing fl-Universita ta' Malta. Il-fatt li fid-99 jum ta' dan il-Gvern ġdid telqed din il-konsultazzjoni hi aħbar tajba għal Azzopardi li semma l-artiklu tiegħu ġurnata tajba għal dawk li għandhom 16 u 17 sena. Forsi sa naslu f'punt fejn iż-żgħażagħ ma jkunux biss ucuh sbieħ jippożaw u jċabxbu wara l-mexxejja tagħhom għal Andrew Azzopardi li tenna li ż-żgħażagħ għandhom jieħdu sehem fil-bidliet u trasformazzjoni li jridu għall komunità tagħhom. Andrew Azzopardi jemmen li dan il-lobby ta' kważi 9,000 votant jista' jwassal biex jinfluwenza b'mod tajjeb il-klassi politika. Jinnota kif hemm min forsi m'għandux daqstant fiduċja fiż-żgħażagħ jew ġenwinament imħasseb dwar kemm iż-żgħażagħ f'din l-età jista' jkun jimpurtahom minn dak li għaddej. Ma naqbilx, jikteb Azzopardi, li jemmen li ż-żgħażagħ jistgħu jikkontribwixxu b'mod pożittiv. Jien komdu ħafna b'żgħażagħ madwar l-imwejjed fejn iridu jittieħdu d-deċiżjonijiet għal Azzopardi li maż-żgħażagħ jiltaqa' fix-xogħol tiegħu u jirriċerka dwarhom akademikament.